Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għal darb'oħra sostna li kieku kien Prim Ministru huwa kien jagħti l-maħfra lill-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech. Grech għal dan waqt intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonali meta kien mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni li għamel ftit tal-jimilu. Fl-istess nifs li qal li huwa jirrispetta lill-familja ta' Daphne Caruana Galizia huwa għalhekk. Indikajt il-possibilità ta' maħfra lil Jorgen Fenech. Il-familja Caruana Galizia reazzjoni tagħha għal numru ta' maħfrit mitluba kważi taw l-impressjoni u nista' nifhemhom li kważi se jispiċċa kulħadd bil-maħfra u kulħadd barra u ħadd ġewwa. Għalfejn hemm ħriġ bija di. Mela, ħaġa jien nirrispetta l-opinjoni anka tal-familja Caruana Galizia ma' Jorgen Fenech għandna nagħtu biex aħna noħorġu l-verità kollha. Tul l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jattakka l-istituzzjonijiet. Mertu tal-gvern ma ntieħ xejn li daw tresqu is-sibt ma ttieħ xejn. Huwa mertu. Il-gvern ta' Robert Abela. Mertu, laqqas xejn. Imbagħad saħaq li ma jeħux gost li n-nies qed jitresqu l-qorti biex jaffaċċjaw akkużi wara proċess ta' investigazzjoni mill-Pulizija u maġistrat inkwirenti. Għax aħna ma neħdux pjaċir għax jitresqu nies il-qorti. Quddiem żviluppi fil-qorti fejn tresqu anke nies mixlija bl-involviment tagħhom fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Bernard Grech derlu li jgħidlek. Inti tista' tagħmel li trid għaliex f'dan u ma' dan il-gvern ma tinqabadx. Meta kien mistoqsi brabta ma' nuqqasijiet fuq id-deputati tiegħu stess bħal Jason Azzopardi li ġie żvelat li naqas milli jiddikjara dħul tiegħu għal ħlas tat-taxxa u anke dwar il-mistoqsijiet li qamu fuq Mario De Marco u r-rabtiet tiegħu ma' Adrian Hillman tat-Times, Bernard Grech qal li huwa ma jiddefendix b'mod kategoriku. Saqsejt u tlabt spjegazzjonijiet. U allura jiena meta nitkellem ma nitkellimx billi niddefendi b'mod mill-aktar kategoriku. Madankollu, l-istess Bernard Grech b'mod kategoriku nhar il-ħadd iddefenda lil De Marco u qal li l-każ ta' Jason Azzopardi huwa każ magħluq. Dr. Delija l-biraħ qalna li ma jistax jimmaġina kif qed tgħid li case closed, sebqa' ma tieħux. Case closed. Tul l-intervista Bernard Grech ġie mistoqsi wkoll dwar il-pandemija f'pajjiżna u l-ħidma tal-gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa dwarha. Quddiem ċifra ta' aktar minn 170,000 doża tal-vaċċin, Bernard Grech ma' Sejfer Balzan kien kostrett li issa jgħidlek. Inti kuntent bir-rollout tat-tilqim? Kontent bir-rollout? Bħalissa kuntent. Madankollu, dan ix-xahar stess, Bernard Grech qal litteralment bil-kontra. Aħna qegħdin impoġġu fuq il-pultruna ntellaw fuq siq u ngħidu kemm aħna bravi. U nieqfu hemm. Il-mument li nieqfu ifisser illi bdejna mmorru lura. Le, minix kontent. Qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem qal li l-vaċċin kien importanti. Sissa l-parir li għandna huwa li dan huwa effett l-ewwel ħaġa tal-vaċċin kif aħna dejjem għedna li l-vaċċin huwa importanti. Dikjarazzjoni kontrastanti oħra tal-Oppożizzjoni li sa ftit ilu komplet titfa' dubji fuq il-vaċċin għal COVID-19. Mal-pandemija ġiet wasal daqt jasal il-vaċċin, ovvjament nistennew li jkollna xi kummenti minn ħadd. Il-vaċċin mhijiex is-soluzzjoni. Għax il-vaċċin mhuwiex kollox. Huwa pass importanti ħafna, imma mhuwiex is-soluzzjoni. Lejn l-aħħar tal-programm, Bernard Grech spiċċa jitkellem dwar l-elezzjoni. Aħna nixtiequ li morru l-elezzjoni ta' pajjiżna meta suppost tissejjaħ. Din id-dikjarazzjoni fakret il-bosta f'dak li kien qal ftit tal-ġimgħat ilu f'Għawdex. Aħna rridu li mill-aktar fis possibbli noħorġu fil-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni.